Ir-raħal pittoresk tal-imqabba se jerġa' jippreżenta wieħed mill-akbar spettakli pirotekniċi mistennija f'Malta nhar il-ġimgħa li ġej propju f'lejliet il-Festa ta' Santa Marija bl-isem ta' Fireworks Spectacular. F'dan l-ispettaklu se jispikka t-torri tad-dawl b'tul ta' 63 metru. Din is-sena dan it-torri se jippreżenta kunċett kompletament ġdid li jinkludi effetti tridimensjonali maħluqa apposta sabiex joffru esperjenza viżiva ġdida. One News żar l-għalqa minn fejn se jittella dan l-ispettaklu meravigliuż fl-imqabba fejn seta' jara l-aħħar tħejjiet għalih. Tkellimna mal-koordinatur tal-ispettaklu tan-nar Jason Borch li spjegalna x'inhu mistenni fil-jiem li ġejjin. Borch spjega li apparti t-torri tad-dawl dawk preżenti se jsegwu l-logħob tan-nar sinkronizzat mal-mużika tal-grupp internazzjonali Coldplay. Se tispikka wkoll il-qalb tridimensjonali li se tinħaraq minn madwar 500 pożizzjoni mal-art. Borch saħal il-preparamenti għal dan l-ispettaklu jibdew minn kmieni ħafna biex kull sena jittella spettaklu aħjar minn ieħor. Il-preparamenti dejjem jibdew mill-għada tal-festa, jibda t-tindif, u mbagħad jibda dak li ngħidu pjanar. Mbagħad jibda l-manifattura tan-nar, ma qatt ma tieqaf dik il-verità, ġifieri s-sena hija sħiħa, għandek ovvjament proċessi differenti matul is-sena li jridu jsiru wara xulxin. Borch temm jispjegalna s-sodisfazzjon li jħossu bħala grupp wara li jaraw li l-ħarqa tkun għaddiet b'wiċċ il-ġid. Meta tara li tkun mort kollox kif ikun mixtieq u li ma jkun klebda inċident u ma jkun ġaħat għax dik importanti ħafna, is-sodisfazzjoni jkun kbir. Il-feeling naħseb qatt tista' tiddeskrivih dik il-kelma.